Medja ta' 10 każijiet ġodda fis-sija, il-każi ġodda fjum wieħed qabżu 300, is-sistema tal-contact tracing ikollassat, il-pressjoni fuq l-ITU bla preċedent. Għandna sistema tas-saħħa viċin kollass, kellmuna l-ispeċjalisti u qalulna kif l-emerġenza u l-ITU hija f'xifer kollass. Il-kura speċjalizzata li qed tingħata qed tinfirex fuq iktar pazjenti minn dak rakkomandat. L-infurzar tal-miżuri maħruġin mill-Awtorità tas-Saħħa għandhom ikunu mħarsa u attwati mill-Gvern sabiex nikkontrollaw il-firxa ta' dan il-virus. Ma jistax ikun illi għandna sezzjoni tal-poplu bħall-anzjani il-vulnerabbli li qed jagħmlu sagrifiċċji kbar u mbagħad ikollok sezzjoni jew oħra li ma tagħti każ ta' xejn. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fil-Parlament wara stqarrija ministerjali mill-Prim Ministru Robert Abela brabta mal-aħħar Summit Ewropew li ddiskuta s-sitwazzjoni tal-COVID. Fil-Kamra tar-Rappreżentanti Bernard Gregg qal li l-Gvern għandu dmir jiċċara l-affarijiet dwar in-nuqqas ta' trasparenza fil-mod kif qed isir it-tilqim, anke dwar il-mod li bih allegatament qed jinqabżu n-nies għat-tilqima. Spiċċa iż-żmien li nibqgħu niġġu fil-Parlament u fuq il-mezzi tal-medja u mezzi soċjali u nippruvaw ngħidu jew impinġu realtà li mhijiex dik ir-realtà li qegħdin jaffaċċjaw u jgħixu n-nies. Bernard Gregg saħaq li l-Gvern ma jistax jibqa' ċas quddiem is-sitwazzjoni preżenti tal-COVID u insista li għandu jiġi ppubblikat pjan li juri b'mod dettaljat kif qed isir ir-rollout tal-vaċċini. Allum ma tistgħux tibqgħu taħarbu mir-responsabbiltajiet tagħkom. Illum intkom qegħdin tiggvernaw u intkom għandkom terfgħu ir-responsabbiltajiet. Fid-diskors tiegħu Bernard Gregg sellem ukoll il-memorja tal-vittmi li tilfu ħajjithom bil-coronavirus. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu ikkonferma li l-mexxejja Ewropej għadhom ma qablux li jiddaħħal ċertifikat komuni għall-ivvjaġġar magħruf bħala COVID passport. Intant Net News jista' jiżvela li s-sitwazzjoni fl-Isptar Mater Dei tant tinsab imwera illi dalwaqt tinfetaħ ir-raba ITU. Fi stqarrija l-MUMN qalet illi huwa evidenti li l-miżuri preżenti u l-infurzar qed ifallu. L-MUMN qalet li din is-sitwazzjoni ma tistax tibqa' għaddejja għax l-Isptar Mater Dei jinsab fi stat ta' kollass bi kważi s-sodod kollha mimlija.